Il-Partit Nazzjonalista se jissok tal-ħidma li għaddejja min-naħa tiegħu sabiex il-ħajja tkun prodetta mill-bidu sa tmiem naturali tagħha kemm il-ħajja tal-om u kif ukoll dik tat-tarbija fil-ġuf. Ektenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul il-programm Net Live waqt li kien intervistat minn Robert Cremona fejn għamel din l-istqarrija preferenza wkoll għall-laqgħa pubblika bit-tema Iva favur il-ħajja li se ssir il-ħadd li ġej fl-10 ta' filgħodu fil-lukanda Excelsior fil-Florjana. U għalhekk inti u x'inhu t-twemmin politiku tiegħek. Inti nhar il-ħadd għandek opportunità oħra biex tiġi tisma' titgħallem kif ħankun qiegħed nitgħallem ukoll jien dwar dan is-suġġett imma wkoll turi bil-preżenza tiegħek li inti ma tridx li jidħol l-abort f'pajjiżna, li inti trid tkun xettru favur il-ħajja li inti trid tissielet favur il-ħajja f'pajjiżna. Bernard Grech qal fil-verità l-gvern għandu problema x'fih dan ukoll hemm nies li ma jridux li tagħti din il-liġi favur l-abort. Hija kwistjoni li mhijiex politika u ma rridux le nippolitiġizzaw, però għandna obbligu bħala partit nitkellmu dwarha, meta nitkellmu dwarha li xi tal-abort ma nkunux qegħdin nippolitiġizzawha għaliex dak huwa dmir tagħna li nitkellmu dwarha u għadmir tagħna li nkunu l-vuċi tal-poplu ma nkunu wkoll il-vuċi tat-trabi fil-ġuf. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar kif Robert Abela jrid jaħtaf taħt idejh l-istituzzjoni tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Bernard Grech qal li Robert Abela jinteressah biss li jdajjef l-istituzzjonijiet. Qed iwaqqa jkompli waqqa l-standards għaliex irid illi l-persuna li tkun qiegħda ħanejdu hekk il-pulizija fuqna l-politiċi irid jażilgħu. Ara jistax ikun illi meta jkollok persuna magħżula minn naħa waħda mingħajr il-fiduċja ta' kulħadd ara tkunx qiegħed tolli jew tniżżel l-standards anki fil-politika f'pajjiżna. U għalhekk ħankunu qegħdin inkomplu nuru li l-liġi li jrid idaħħal Robert Abela hija antidemokratika. Dwar il-mediċini out of stock, Bernard Grech qal il-gvern għandu jantiċipaw jaġixxi minn qabel biex ma jkunx hawn mediċini nieqsa u qal il-gvern irid jassigura li l-poplu ma jbatix minn nuqqasijiet ta' mediċini li jaffettwaw il-ħajja ta' kuljum tal-poplu Maltuwawġi u kif ukoll jaffettwaw il-but tal-pazjent. Hija realtà, in-nies qed iħossuha illi s-sistema tas-saħħa f'pajjiżna m'għadix state of the art kif kienet fi żmien gvern nazzjonalista. Għaliex il-gvern laburista mhux qed jinvesti fiha minflok x'għamel. Ta' l-isptarijiet lil-barranin. Lil-barranin qed itihom il-mijiet ta' miljuni u investiment kif suppost m'hemmx. Issa n-nies qegħdin ibatu iktar għax anke l-mediċini u kuljum jgħidulna b'mediċini ġodda. U mhux aħna qegħdin ngħiduhom biss daw, tgħidhom in-nies online. Bernard Grech qal li qed naraw realtà fejn il-gvern ta' Robert Abela qed iberbaq il-flus fil-persuni ta' fiduċja minflok jinvesti f'pajjiżna u għalhekk jeħtieġ oppożizzjoni b'saħħitha li tkun gvern alternattiv fejn jitwaqqaf ukoll dan l-abbuż kontinwu minn fuq dar il-poplu. Għalhekk irridu nkunu oppożizzjoni iktar b'saħħitha, għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jissaħħaħ, għalhekk għandna bżonnok, għalhekk trid tissostnina, għalhekk trid titkellem, għalhekk ma tistgħux tibqgħu moħbija, għalhekk il-koll irridu nkunu oppożizzjoni għal dal-pajjiż ħalli nagħtu gvern alternattiv. James Aronellu, Net News.